L-avvanzi teknoloġiċi flimkien ma' preżenza akbar ta' pulizija fit-toroq Maltin, anke bl-introduzzjoni tal-pulizija tal-komunità, waslu sabiex il-kriminalità timxi minn postijiet fl-apert għal kriminalità aktar mistura, bħal fid-djar jew anke online. Jekk tara il-mod ta' kif naqas il-crime overall fil-public spaces, naqas ħafna. Iżdied il-fenomenu tal-private spaces, il-fenomenu ta' frodi, semmejna domestic violence, semmejna forgeries, dak li jsir ġewwa ġoddar, computer-related crime, spara, fejn il-pulizija m'għandux subajh. Il-professur fid-Dipartiment tal-Kriminoloġija fl-Università ta' Malta Xavier Formosa kienet jiġi intervistat fil-programm Alpha Bravo Charlie fuq TVN Plus, fejn tkellem dwar ix-xejriet brabta ma' reati diversi. Fejn jidħol ser, partikolarment pickpocketing, għal li ġew innutati żiediet żgħar minħabba żieda fit-turiżmu. Iżda jekk wieħed jikkumpara ma' 10 jew 20 sena ilu, in-numri naqsu bil-kbir. Ser minn djar residenzjali fl-aħħar 10 snin naqas bin-nofs. Minkejja dan in-numri għal għadhom sostanzjali. Il-professur Formosa qal ukoll li s-sena li għaddiet kienet lanqas sena li fiha saru rapporti ta' serq bl-armi, b'21 rapport. Fil-waqt li s-serq ta' karozzi huwa l-inqas li qatt kien fl-istorja, qal li s-serq minn karozzi hija storja oħra. Fil-waqt li xorta waħda huwa fost l-inqas livelli, spjega li l-ammont ta' karozzi dejjem jiżdiedu awtomatikament żied l-ammont ta' serq minn karozzi. L-opportunità li jkun hemm serq mill-karozzi tiżdied iktar ma jiżdiedu n-numri. Apparti dan qal li s-serq b'mod ġenerali f'Għawdex ukoll jinsab fl-inqas livell fl-istorja. Ġie intervistat ukoll l-assistent kummissarju Keith Arnaud li spjega kif is-serq ta' oġġetti b'valur ta' aktar minn 10,000 euro jiġi investigat minn taqsima apposta fih dan id-Dipartiment tar-Reati Maġġuri. L-istess jgħod tal-serq li jkun inqas fil-valur iżda jkun qed isir bħala parti minn kriminalità organizzata. Ikun hemm xorta serq li jkun ħafna inqas u xorta investigaw il-Major Crime Department. Dan huwa eżempju mtanti jkollok jew organized crime groups illi jkunu qed jagħmlu ċertu ser jew għandek ċertu ser illi jibda jiżdied f'ċertu area. Is-Sur Arnaud qal li l-ġbir ta' evidenza mill-ewwel pulizija li jaslu fuq il-post tar-reat huwa kruċjali. Jekk għandek evidenza li tidher fuq il-post fejn aħna forsi għandek dmija fuq il-post li ġie mkisser u forsi ġejja x-xita, hemmhekk mhux ħajelevaw l-oġġett huma għax il-mux xogħol il-pulizija, il-first responding officers, imma jagħmlu l-qoħ biex ix-xita ma tiddisturbax u ma tikkontaminax dik jew ma teqriċ dik l-evidenza. L-assistent kummissarju Arnaud hemm jispjega li apparti dan tingħata anke għajnuna immedjata lill-vittmi kemm medika u anke psikoloġika.